Intervistat fuq l-istazzjon tal-partit, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mill-ġdid wara l-għadab tiegħu għar-riformi li sejħilhom maġla li tresqu fil-Parlament u li se jwasslu għal emendi fil-kodiċi kriminali. Il-kap nazzjonalista qal li għaxjaf li qiegħed daru mal-ħajt il-Prim Ministru Robert Abela jrid iċċekka l-lasti. Għal il-Prim Ministru qed jagħmel minn kollox biex jisalva lilu nnifsu u lil dawk li huma qribu minħabba li sħabu qegħdin jintresqu wieħed il-qorti. Skontu, din hija l-akbar ammissjoni li qed imexxi Gvern Maħmud. Żied jgħid li l-pajjiż għaddej minn numru ta' kriżijiet fil-governanza u rimarka li l-Gvern ħalla l-pajjiż ħarrieħu u jinsab meddi biss fih nnifsu. Irreferi għal dik li sejħa l-kriżi fl-edukazzjoni u t-tilwima industrijali bejn l-MKAST u l-MUT. Dr. Grech qal li mhux tal-ila li ma jistgħux jagħmlu xogħolhom, iżda saħansitra studenti li qed ikollhom jitilfu sena studju biex jirrepetu sena skolastika minħabba t-taħwit u d-diżinteress tal-Gvern. F'dan il-kuntest rimarka li l-Gvern qed jirrepeti dak li għamlu gvernijiet laburisti qablu billi qed jarmi l-edukazzjoni. Dwar il-popolazzjoni għalli minkejja ħafna twissijiet tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Abela baqa' għaddej bl-influss bla kontroll ta' ħaddiema barranin. Argumenta li issa x'qed jinduna li l-poplu jinsab frustrat b'infrastruttura li qed tikrolla. Il-Gvern se idaħħal policy ġdida li lanqas il-Prim Ministru stess mu jemmen fiha. Żied jgħid li l-qasam tas-saħħa wkoll qed jotor taħt il-pressjoni taż-żieda fin-numri, għalli dan huwa frott nuqqas ta' pjanar u s-serqa ta' 400 miljun euro. Skontu, tabib kien jara 10 pazjenti, illum irid jara 20, bil-pazjenti kollhom jistennew sija twal. Għal daqstant argumenta li pajjiż għandu bżonn bidla li il-Gvern hija lil poplu mhu biss biex jattidnu bietu. U jgħid li Gvern ġdid nazzjonalista jara li l-ħaddiema tas-saħħa jaħdmu b'dinjità u li l-pazjenti nqedha mill-aħjar li jista'. Għal ukoll li Gvern nazzjonalista jara li l-għalliema jieħdu dak li ħaqhom. L-istudenti jiffokaw fuq l-istudji tagħhom mingħajr xkiel u l-infrastruttura tkun waħda ta' kwalità. Wedit li għal jista' jagħmel għaliex mhu se jċedi għal patti mxajtra.